saparju inqraw paġni mid-djarju jien fil-ġemp fost l-atturi f'artijiet minuri jien ħarist minn wara l-kwinti staqsejt inti min inti għax kondert majestus f'skat teatru grandjuż jien dejjem kont l-ewlieni il-poplu bik tant ħini l-win Maltin għazzejt irġuli għattantu lejt bħalli fjena arkitett fassal futur perfett jien dejjem kont l-ewlieni il-poplu bik tant ħini f'dal-ġen stanti tamajt fih qatt ma ddubitajt u b'saħħa investejt u pajjiż fis-salt immejt. Għaraf tibqa' aġġornat ma' żminijiet kurrenti apprezzajt il-valur ma ħaristx lejn kulur irnexxielek tkun l-artist fil-ġlieda mal-antagonist ħriġ rebbieħ sew bil-fatti f'da dram li fih tliet qatti jien dejjem kont l-ewlieni il-poplu bik tant ħini l-win Maltin għazzejt irġulija tantu rejt bħalli fjena arkitett fassal futur perfett imxejt fuq li sostnejt u l-ewlieni sirt jien għax int taħt l-bibien meta jien ma kellix jien jien dejjem kont l-ewlieni il-poplu bik tant ħini il-win Maltin għazzejt irġulija tantu rejt bħalli fjena arkitett fassal futur perfett jien dejjem kont l-ewlieni il-poplu bik tant ħini f'dal-ġen stanti tamajt fih qatt ma ddubitajt